Biex dit l-odwa tajba l-daw kolla li jadhom kif jinaqdu dawk li ilhom isegwuna mis sitta u nofs ta' filodu, qed u mijaj bi pjaċir kbir issa li mħallef emeritus Dr. Joseph Zammit Mekkien li huwa l-Ombudsman Parlamentari maħtur mill-President ta' Malta fit-8 ta' Marzu li għadda u tiġi update ix-xogħol vera. Ekku! L-ewwel kemm ftit ftit iktar bidi kważi kważit leġiwat. Kważi Din l-intervista u forsi li noħorġu minnha li nerġaw nfakru ftit xinu xinu rwol tal-ombudsman parlamentari imman kammin min jista ximot igawdi mill-servizzi servizzi tal-ombudsman parlamentari xan pas pas l-ombudsman u għandipendenti u parti mill parlament u parti mill gvern u xinu l-funzjoni għu l-anijat Mela, l-għu l-ħaġa insellem li l u l-minat jarana u jismana l-odwa tajba li l-kulħat. ċinu l-ombudsman? Fil-qosor ħafna, uwa uffiċjal tal-parlament. Uffiċjal tal-parlament. Infatti, jinħatar bil-voti ta' zewċ terzi u aktar tal-parlament. Brizoluzzjoni. Imbaħt jaħtru il-president il-funzjoni tiegħu huwa li jkun tarka. Tarka ma ngħidx jien ċittadin ta', ta kull persuna li tfittex il-wens tiegħu. Għaliex wens? Wens iva, għaliex għal biex meta bniedem jaħseb, persuna taħseb illi ġarbet inġustizja mill amministrazzjoni pubblika t-tkun, għanda rimedju li tmur mur l lombużmen Flok t-mur l-orti. t it-tnej fl-imkien jistaw kunu fl-imkien le. Ma t inti t-mur l u t-mur l lombużmen fl-istessħin. Infatti, iż żmien jekk inti jidrillek li għandek azzjoni fil-qorti fuq xi ħaġa li tinvolvi l-amministrazzjoni pubblika. Iż-żmien tal-preskrizzjoni ngħidulu żmien li jkun għaddej biex intamel azzjoni ma jiġix interrott jekk inti tmur l ombużmen Ma allura bil-mod kif timposta tal talba titkun mamula bil-għal. Din l-ewwel l-ewwel appetizer, mbagħad jekk tistaqsini xi ħaġa oħra ngħidlek ukoll. Li għamilt in-naċara li mhuwiex dipartiment tal-gvern. Low. Anzi, anzi huwa. Anzi jagħmel skrutinju kważi. Jam daku, dik il-kelma. L-iskelma hija l-iskrutinju. Ikollu l-ilment. L-ilment huwa bxej. Ma tħallas tal ċej. Xej, li jien niġi. Inti tista' tagħmilha bil fomm però. Un bat bil-miktub issa l-uffiċu tal ombudsman għax huwa viċin n-nis, għax irrit ikun viċin n-nis, ħoloq formuli fuq l-websajt, mistana ta' besta, bista, tmur fuq kull websajt ta' kull ombudsman li għaw, tara li għaw mod kif int ta' l-ment. Imma, jekk inti ma' teċtu za' dik il-formula, ti ħaġa bil-miktub, u dik tiskatta, tiskatta l-investigazzjoni. So. Oh. -まあ -um, Issa wekħan iġinżazik, tamlu l-investigazzjoni, taslu għal-deċizjoni. ċieġri meġġi deċizjoni? Salaj l-akien, mela, l-ewel ħagġa. Fiex nemmen Kull ħatt, jina meta s-sirtombuz wara l-ħatt il-ġurament, eżat, jina l-personi mil-medja t-tillom, illi aħna irridu nkunu viċin il-nis. Issa. Jien nemmen ħafna fil persuazjoni Investigazzjoni t-tissir. Imma l-idea li kollo x t-tissir isu għandek zewċ partijiet konfliġenti bħala regola ma tkun. Issa. Taj li ma n te fejqettejx. Jina għandi speranza illi jekk toħlo relazzjoni tajba mal l-amministrazzjoni publika, issa sanarġanajda, amministrazzjoni publika ma jfessix il-gvern kif nifmuħ, il-lum il-gvern għandu ħafna aġenziji, għandu autoritajiet, għandu fondazzjonijiet, dawk kolla jitlu taħt il-rimit, taħt il tal-lombuzmen, inti staqsini emx fettin, l-ekin, titħolla għal bħaldi. Titħol inti inti tuża l-esperienza li tkun ġmajt eh, over all these years. Biex inti tamel differenza. iġveri tara għandek għandek kontroversji li huma li morru anki min, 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 min toqf fit toroq Nista saqsik l leġimat kemm ilek li ħtart. Liktarek, minn għamit f'dettali. Liktarek. Ma nistax, infatti. Episodju jek li ħassajtek sodisfat li jattara jiena di d-deċizjon li li naċċetta li nkun ombu parlamentari. Ej, ej, ej. Sissa, sissa nistanajt, għavolja kif jajdu s-sabieħja u s-sabieħja u n-qasabieħja għati Imma, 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 pero, dili najdak jien. Jiena nara l-inkartament kollu, jiena l-investigating officers jafu u ma erba, jafu li juma jena il-wens taħħum. Iġviri daw il-bibtijaj miftuħ, jieġu għem, jiddiskutu miħaj, u mmexu, nħuħdu d-deġizjonijiet. Imma liktar li tol għandek laffarijiet li juma l-ovvi, juma l-gbar. Iġviri emmek fi jennaf, promozzjonijiet promozjonijiet, jow ta' promozjonijiet, jew inti kollok jennaf u għagġazzar tan n weġat zar jidru li huma weġat zar, għax għal min ikun ġarrabba ma tkunx ħaġa zaħira, ġveri ma noqdux minimizzaw kollox, kullħat l il-widentiju. U meta jkun sert l-investigazzjoni biex qatma mad domanda li għamilt li fil-bidu, meta jinti il-lombuzmen jgħamil il-rakkomandazzjoni tiju. Mela, jissanġ fis ġesa saqsasijili, dak mhux difett, Mux bil-forsu għad ifett, le. L-ombudsman mux orti. Mela allura il-rakkomandazzjoni jittiju li għandhom ikunu motivati mis mill-ċtajt il-liġi, imma mux biss, imma minn dak li huwa il-buon sens, dak li jajt il-ġustizja, dawnu mal-kriterji, fairness u għal-kriterju, allura meta jinti ta' għamil rekomandazzjoni, dik miex eżekutiva, pero jekk il-xol l-investigazzjoni tkun kredibli, tkun smajt kemm għandek tisma, tkun tħalt f-relazzjoni ta' komprensjoni anki ma' l-autoritajiet publiċi, il-rekomandazzjoni tiġi akkolta. U l-rekord ekku il-maġġoranza l-gbira tar uffiċjali jiena rajta bħalek għala il-Mr. Tony Sultana sellum l il-kap taċ-ċivil illi il-għal illi 85% ġew implementati. Issa jiena ma 85, 75, mux bin numri għaw. Fil-kastima tintlaqax, tista' mur bi għaw tiftaħ. Fil-kastima tintlaqax mill-autorita li tkun, Next step forward, ija li tmur għant il-ministru konċernat. Il-ministru konċernat, jekk as għandu ma għaddi imbat t l-uffiċu tal-perministru. Jekk as-floħor l-uffiċu tal-ministru ma t-għaddi, imbat finalmente t il-parlament. Għalix? Għalix l-ombudsman jibqa l uffiċjal tal-parlament. Issa, Sa' s u koll. Imma, meta jasal il-parlament, xieġri? U għetnajdom, da' għasmajdom, għu id debati Issa għem, issa il-parlament, jenna għaf li personi fil-parlament fuq z-zawġnaħat tal-kamra, illi iridu illi, illi, illi kunem diskussjoni ta', ta, ta, ta proposti li għame l-ombudsman, li specialment li jol tu li ċittadini, li ċittadini z-zajri il cittadin, il, il, il vulnerabli daka għandu ikun debated. Għalix, għalix, me mebda l sir debate il-lum, il-debate sal parlament isiru, fil-publiku, isiru fuq il-television, il-publiku għandu ċans jara, jiskrutin jawu, ma naħsbux il-publiku ma jiskrutinax, min jahseb li ma jiskrutinax għat jizbalja, jiskrutinja kollax u kif jiskrutinja il-lingwax parlamentari, il-debase parlamentari, għandu kollu l opportunità li għajt, il-ġudizzju tijaw fuq kif meċi, kif meċi, kif għet jitqizu rakkomandazzjonijiet tal-ombudsman. That is a positive thing. Għad de diskussjoni sta' unkomplu għab, bla dubju. Meta trit u meta joġbu. Ezzat, u kont naħseb kont li u fej trit u koll. Fejt u trit koll.

ta' 12 sena, xarraj neqsin t kienu jitħlu kull ġejn il-kawzi, kull ġejn il-kawzi, da' esperienza ta' kull ġudikant. Kull ħad, kem daħlu l-lum numru, aħna bil-maqlub. Aħna, l-uffiċu tal-ombuzmen, l-aw tri uwa, li l-kikazi jitħlu. Ta li tuħu li l-amministrazzjoni publika tiġi tiġi under scrutin iż-żejjed, mhux dak il-punt, imma li l-persuna, biex ma ngħidux iċ-ċittadin, il-persuna ikollu fej imur. U l-Ombudsman. U jisimgħu. U allura għandna neħdu gost meta jkollna daw it-tip ta' affarijiet. Tal-li inti toħ pjaċir xogħol ma' wiċċek, jien għandi biex naħdem u jekk inħossu li jkun hemm bżonn li nżidu, nżidu n-nies għax għalhekk il-parlament jappruvanna l budget biex aħna namlu sens minn dan il-ruol li għanna. L-Ombudsman parlamentari, l-Mħallef Emeritus Joseph Zamit Mekien, grazzi kbira, ammirajtek tal-mod faċli kif spiegajt laffariet u għanka e, l-funzjonijiet u xnistaw namlu għanna bħala persuni, ma fuq l-enerġija tijak. L-enerġija tijak, kandek ħafna enerġija u t-sarraf f'ħafna wens li l-ħafna persuni li jkunu għaddejjin minn xi forma ta' nġustizja. Għamur għal-fuċi tal-poplu, inkomplu TVIM dal -wad.